Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern flimkien mas-Segretarju Parlamentari għall-Komunitajiet Alex Muscat inawguraw ir-rinnovar taċ-ċentru tas-saħħa fil-Gżira b'investiment ta' €1,600,000. Id-Deputat Prim Ministru qal kif mill-ġimgħa dan iċ-ċentru se jerġa' jibda jilqa' l-pazjenti. Dan iċ-ċentru għandu faċilitajiet ġodda fosthom lift, kamra fejn jistgħu jsiru X-rays u anke generators. Apparti servizz ta' tabib f'dan iċ-ċentru se jkun hemm fejn tingħata kura f'każ ta' emerġenza, it-teħid tad-demm, klinika tas-saħħa mentali u servizz ta' tilqim fost oħrajn. Il-ftuħ mill-ġdid ta' dan iċ-ċentru huwa parti minn kullana ta' ftuħ ta' bereġ u proġetti oħra li se jkomplu isaħħu loti tal-kura fil-komunità. Kif ukoll mhix tajjeb ħafna x-xogħol fuq iċ-ċentru tas-saħħa ġdid li ħajkollna fil-Vittorja Għawdex, fir-Raba ta' Għawdex, u bħalma tafu intkom mhix brata avvanzata ħafna x-xogħol li qed isir fuq iċ-ċentru reġjonali kbir ċensu Mowran ġewwa Raħa ġdid li jkun qiegħed jilqa' l-ewwel pazjenti fl-aħħar ta' din is-sena stess. Segretarju Parlamentari Alex Muscat għal kif permezz tal-Fond Soċjali u tal-Iżvilupp Nazzjonali infetħu 15 il-ċentru tas-saħħa jew bereġ. Saħaq li minn fost oħrajn il-programm ta' residenza ġew investiti €10 miljun flok ġew intaxxat in-nies biex ikollna dawn it-tip ta' ċentri tas-saħħa. Il-ħsieb wara inizjattiva anke bħal tal-lum il-fatt li ninsabu hawnhekk il-Gżira wet ninawguraw dawn iċ-ċentru tas-saħħa huwa sempliċi ħafna. Illi min għandu bżonn il-kura primarja għandu jinqeda fil-komunità tiegħu stess, kemm jista' jkun qrib il-post fejn hu jew hi tkun qed tgħix.